Inselmulkom, illum il-Knisja tiċċelebra s-solenità ta' Ħatt il-Palm, fejn naraw li l-Ġesu dieħel Ġerusalem u l-folla tilqa' u l-folla tagħtih merħba u tkanta imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Illum Ġesu jidħol fil-familji tagħna, fid-djar tagħna, fejn hemmhekk ukoll aħna bħal folla nagħtu merħba lil Ġesu u jkun imbierek minn ġej f'isem il-mulej, imbierku lil Ġesu illi jiġi jżurna biex ikompli jieħu ħsiebna, biex jurina li huwa magħna. Anka fiċ-ċirkustanzi, fid-diffikultajiet, fl-esperjenzi kollha tal-ħajja tagħna. Ġesu qiegħed jieħu ħsiebna, Ġesu qiegħed jimxi magħna. Ejjew aħna wkoll nilqgħu l-istedina tal-Knisja lillum tagħtina sabiex aħna nisimgħu ir-rakkont tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu, aħna matul din il-ġimgħa nakkumpanjaw lil Ġesu fejn flimkien ħanirriflettu, ħanitolbu, ħaniċċelebraw il-passjoni, id-tbatija, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-folla laqat lil Ġesu bil-ferħ. Ejjew aħna nilqgħu dak li hu ta' Alla, nilqgħu il-Knisja, nilqgħu il-familja tagħna bil-ferħ. Ħalli il-ferħ ta' Ġesu jkompli jkun il-ferħ tagħna. Il-ferħ ta' Ġesu jwassalna biex niċċelebraw l-akbar festa tal-Knisja li hija l-Għid il-Kbir. Illum ukoll niċċelebraw jum iż-żgħażagħ fil-Knisja f'jum Ħatt il-Palm niċċelebraw jum iż-żgħażagħ. Għall-grazzja t'Alla fil-parroċċja tagħna għandna 4 gruppi ta' żgħażagħ illi l-preżenza tagħhom fil-familja ta' Alla fil-Knisja tagħmlilna kuraġġ il għaliex huwa tajjeb huwa sabiħ illi nimxu wara l-mulej Ġesu. Ejjew anke nilqgħu il-preżenza taż-żgħażagħ fil-Knisja fil-parroċċja tagħna illi lilna tkompli timmotivana, li lilna tkompli timlina bil-kuraġġ illi aħna ta' Ġesu, illi iva tajjeb illi nemmnu fil-mulej Ġesu, iva tajjeb illi aħna nimxu warah, hija tajjeb illi aħna nkomplu inkunu xhieda quddiem l-isfidi, quddiem is-sitwazzjonijiet kollha tal-ħajja tagħna. Nistednukom biex flimkien ngħixu din il-ġimgħa illi ħatwassalna biex niċċelebraw l-akbar festa tal-Knisja fejn flimkien nirbħu id-dnub tagħna, id-tbatija tagħna bil-preżenza tal-mulej Ġesu f'ħajjitna. Issa d-dejjeż żmien sew u waslet ukoll il-ġimgħa mqazza. U forsi bla ma trid tibda tgħid kemm ħandumu ġewwa, kemm ħandumu b'din is-sistema. Imma l-grazzja t'Alla naraw ħafna eżempji ta' nies li jaddattaw kemm ix-xogħol tagħhom, kemm dak li jħobbu jagħmlu, imma anke relazzjonijiet li jibqgħu b'saħħithom anke f'din is-sitwazzjoni li għaddejjin minnha. Eżi żgħażagħ, illum fjum iż-żgħażagħ, nixtieq illi intom ukoll tieħdu l-impenn illi tgħinu lill-adulti li sħabkom oħrajn biex jieħdu spiritu żagħżugħ ukoll f'din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha. Huwa wkoll parti mill-missjoni nisranija tagħna li aħna nkunu ta' tama u ta' aspirazzjoni għall-oħrajn. Intom fost l-iktar nies li kapaċi tadattaw malajr minħabba l-età żgħira tagħkom, kapaċi tifhmu iktar fit-teknoloġija, tgħinu lill-oħrajn biex jaqbad ma' persuni oħrajn, juża il-mobile, eċetera. Imma mhux biss, kunu wkoll ta' ispirazzjoni, issimgħu lill-ġenituri, issimgħu lill-adulti, isimgħu dak li għaddej fil-pajjiż ħalli intom ukoll bil-ħsieb tagħkom, bl-idejat tagħkom tistgħu tikkontribwixxu mhux biss pożittività, ottimiżmu, imma wkoll sinjal ta' tama, it-tama li ġejja mill-Vanġelu.